Is-sibt flaxija fit-Teatru Aurora se tittella l-opra Turandot ta' Giacomo Puccini illi meta miet ħalla l-final ta' din l-opra mhux komplut. Għal din l-opra mijiet ta' volontiera qed jagħtu s-sem tagħhom, sem li jibda mill-amministrazzjoni u jispiċċa fir-realizzazzjoni tal-opra nnifisha fuq il-palk. Din is-sena l-Aurora qed tippreżenta lis-sopran ta' fama mondjali Maria Guleghina fil-parti prinċipali ta' Turandot. Din is-sopran m'għandha bżonn tal-ebda introduzzjoni u fil-ġimgħat li għaddew għamlet l-istess parti ta' Turandot fil-produzzjoni ta' Franco Zeffirelli fil-Metropolitan Opera House ta' New York. Ma' Guleghina se jkun hemm ukoll it-tenur Taljan Walter Borin flimkien mal-aqwa element Malti, is-sopran Mirjam Kawki fil-parti tal-Ju u l-baxx Noel Gallia fil-parti ta' Timur. Ma jonqosux l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali, il-Kor ta' Teatru Aurora, l-atturi addizzjonali, ix-xenarju ddiżinjat minn Novella ta' Bili u l-attrezzerija ta' Denis Monpalaw iddiżinjata mill-Akkademja tal-Arti ta' Firenze. Dan kollu jingħaqad taħt id-direzzjoni artistika ta' Novella ta' Bili minn Ruma u Sturmast Awċi Colin Attard.